Letits, il-fakruna tal-bahar li 4 snin ilu nħelset mill-mewt wara li beled basket tal-plastik inħelset mill-ġdid wara li qattet dan iż-żmien f'riabilitazzjoni mill-membri tan-Nature Trust. Il-fakruna li l-basktijiet tal-plastik jidhru qishom brama liha u allura tajbin għall-ikel soffrit ġrieħi serji għaliex il-basket imblukkala d-diġestjoni tagħha. Dan wassal biex il-fakruna ddajfet u soffrit pneumonja illi waslet biex il-pulmun tagħha ċeda. Konsegwenza ta' hekk il-fakruna ma setetx iżżomm b'mod stabbli f'pożizzjoni orizzontali u fil-fatt qattet ħin twil mir-riabilitazzjoni tagħha fuq ġenb mingħajr ma setetthom. Għax iż-żmien kien maħsub li l-fakruna se tmut, madankollu l-esperjenza u l-perseveranza tal-veterinarju Anthony Gruppetta mejjun mit-tim tan-Nature Trust waslu biex il-fakruna setet tirkupra. Filwaqt li l-pneumonja tfejqet kien hemm bżonn li l-fakruna tiġi mejjuna biex jissaħħu l-muskoli ta' naħa minnha biex tkun tista' tgħum u togħdos b'mod naturali, xi ħaġa li rnexxiet wara xhur twal ta' stennija u ta' tama.